Malta hi arċipirku mamul minn żewġ gżejjer ewlenin, Malta u Għawdex, popolazzjoni ta' madwar 450,000. Il-Ftira insubuha tissemma bi prominenza fl-istorja, billi kienet waħda mill-għamliet ta' ħobs li ħobbu jagħmlu l-Maltin. L-ewwel referenza għall-Ftira tmur lura s-seklu 16, fejn għandna referenza għal l-iskjaċċjata jew xawwata. Xi furnara għadhom jaħmu l-Ftira b'mod artiġjanali. Illum għandna furnara li joperaw fuq bażi kummerċjali. Għal daqstant jipproduċu l-Ftira fi sarħin, imma il-prodott finali u ftit differenti. F'Malta Għawdex insibu diversi fran, fosthom dawk artiġjanali. Konċentrazzjoni daw l-istess fran insibuha ġewwa ħall-qormi. Ir-raħal li sa mis-seklu 17 huwa wkoll magħruf bħala Casa l-Fornaro. L-qormi bla dubju ta' xejn kien jissejjaħ ukoll anke Casa l-Fornaro huwa belt il-fran. Norganizzaw Casa l-Fornaro sabiex nagħtu għarfien il-ħobża u l-ftira Maltija li dawna ġejjin minn ġenerazzjoni għall-oħra. Kien hawn nies qabelna jiġifieri hemm kienu ilhom xi ngħid years jaħdmu hawnhekk, kienu jaħdmu mis-serijiethom u t-sijiet tagħhom u dejjem l-ġenerazzjoni dejjem tikbar fil-familja tagħhom. U mbagħad hemm kien hawn il-nannu tiegħi kien jaħdem magħhom, jiġifieri jiġi missierhom dan. U ommi u missieri tħajru li jieħdu l-forn minn għand dawn in-nies. Bdih fin-1963, mbagħad komplew it-siew missieri, erba nisa ħaddiema u erba jisu erba rġiel, qegħdin erba u erba. Hawnhekk li qed nagħmel bħalissa hija l-ftira, ftira tipika Maltija li tintogħġob ħafna man-nies, kemm man-nies u kemm mat-turisti. Aħna ma mmurrux il-bot, ejja ħanitkellmu fuq ħar qormi. Sewwa, ħar qormi kien hemm 75 fuq. So x'inhu nsemm ilu. Illum niżgur baqgħet 12. Ela la, ix-xogħol inti faġġa supermarkets. Għal grocers biex jimbieħ, għal confectionery, sawa, jifuma, hija uġib ta' għalfu. Jina għak nadam fil-ħanut li għaw mal-forni ġifiri, jimbieħ il-ħobs, l-nies. L-isfidi huma diversi u l-furnar hija tara kif jagħmel biex b'mod kontinwu jiddiversifika l-prodott tiegħu sabiex ikun jista' jilqassu. Naraw li fil-każ tal-ftira id-daqs tagħha li tradizzjonalment kien wieħed pjuttost kabbari, issa wkoll qiegħed isir fuq daqs li huwa iżgħar minħabba li s-suq ukoll qed jitlob dik id-domanda illi ħares lejn il-ftira mhux biss xi ħaġa kabbarija imma anke dik li hija forma żgħira. Qed jittieħdu numru ta' inizjattivi fuq livell nazzjonali. Ngħidu aħna fl-Institut of Tourism Studies isir it-tagħlim kif isir il-ħobs, b'mod partikolari kif isir il-ftira. Hawnhekk nippreparaw ukoll tipi ta' ħobs differenti, inkluż il-ftira, tradizzjonalment Maltija. Ġa li frant il-familji kien hawn nisa biex jaħallu r-raġel rieqed setgħin oħra. Jitilqu l-ewwel għaġna huma, jaqalawha huma, jqogħdu jqalbu huma ġifieri. Iż-żewġ nisa li hawn it-tfal tal-owner. Imma t-tfal tal-owner jiġifieri biex inkunu upgrade, għax jekk ikun hemm xi ħaġa l-ewwel għajta naqalgħu aħna. Jiena minn naħdem hawn ġodha l-forn erba' snin. Pratikament jiena ma kont naf xejn qabel, ġifieri tħalt ma naf xejn. Li mal-min għalmuni kif għandi naħdem, kif għandi naqta l-ħaġina, għax kollox fih il-piece differenti. U bdejt minn hemm. Sabiex il-mara tiġi mogħtija rwol ħafna iżjed importanti fil-istess produzzjoni tal-ħobs, speċjalment f'dawk l-aspetti varji li wieħed jitlob fit-tmexxija ta' fran artiġjanali. Fl-Institute of Tourism Studies għaw tfajliet, ħafna tfajliet fil-fatt, din bħala karriera, mhux bħala bread making biss, ġifiri, però jieħdu ħafna interess u kif qed taraw bħalissa ġifiri għaw tnejn qegħdin jippreparaw il-ftajjar u tip ta' ħobs ieħor. Nistgħu ngħidu li l-konsum tal-ftira għadu għoli f'dawn il-gżejjer. Il-ftira titikel f'diversi ħini tal-ġurnata. Il-prezentazzjoni tal-ftira għal-konsum finali tista' tiġi mħawra b'diversi ingredienti.
għalkemm tibqa' popolari il-ftira biż-żejt. Il-ftira għandha żewġ aspetti partikolari fil-produzzjoni tagħha. L-ewwel aspett huwa l-fatt li inti trid din taffiġa bidejk. Tieni fattur u dak li din tiġi msajra f'temperatura pjuttost għolja. Tant li anke fil-lingwa Maltija aħna nirreferu għalija bħala l-ftira sħuna tajba. Hija tobija neċessarja x'inkellek ma tagħmilix jekk taffiġa hekk ara. Il-ftira tiġi mbagħad terġa' titla' u tiġi magħluqa. U hemmhekk x'in titla' terġa' tiġi bil-vojt. Allura nagħmlu t-toqba biex titla' bin-nifs qisu min-nofs. Waqt il-proċess ta' konsultazzjoni aħna rafna illi il-Malti diġà beda proċess ta' kif iħares aspetti partikolari ta' dan l-istess wirt intangibli. Biss minn barra minn hekk arafna wkoll li hemm bosta fatturi oħra illi għandna jistgħu wasluna biex inkomplu nieħdu inizjattivi oħrajn sabiex din l-istess ftira aħna nħarsuha għall-ġenerazzjonijiet tal-futur. Fatturi ħor importanti tal-produzzjoni tal-ftira artiġjanali u l-forn li jaħdem bil-ħatab. Attenzjoni wkoll qiegħda tittieħed fuq kif wieħed għandu jipprepara l-istess ftira għall-konsum. Dan jinstab fost affarijiet oħra wkoll saħan sitra fl-iskejjel ta' Malta għawdex fejn l-istudenti nifishom qegħdin jiġu malma kif wieħed għandu jipprepara l-istess ftira għall-konsum. L-ftira hija tajba l-saħħitna għax l-ingredjenti li ntużawxha fiha huma ingredjenti tajbin bħal ton taż-żejt, żebbuġ, tintuża wkoll iż-żejt taż-żebbuġa li huwa parti mid-dieta mediterranja, allura nippromovuha bħala parti mill-snack healthy għal saħħitna. Hija xi ħaġa li ssir fl-iskejjel kollha, ssir regolarment matul is-sena skolastika. Apparti li ħafna tfal iġibu l-ftira Maltija magħhom bħala lunch, hija xi ħaġa li aħna wkoll nippromovu biex inżommu it-tradizzjoni ħajja Maltija. Fil-faċilità korrettiva ta' kordin insibu illi apprentisti u koll qegħdin jiġu mħarġa sabiex dawn meta joħorġu lura fis-soċjetà jkunu jistgħu mhux biss jaħdmu fil-fran ma saħan sitra jkunu jistgħu jipproduċu l-istess ftira. Għandek bdejt kważi 25 sena ilu. U bdejt nagħlem il-proġunieri minn hemmhekk tiegħem jinbidlu, ħarġu jaħdmu wkoll minn hawn. Sibt il-loffiċjal mi jiftaħ li nista' kapaċi nista' mmur naħdem man-nies. U sibt l-apportunità għajni f'kollox, kif niklaq l-ġina, kif nagħmel il-ftajjal, kif nagħlum pereżempju. Itgħallimt kollox li nista' nkun tal-mistier. Dan il-vjaġġ wassal biex iżjed minn kollox mhux biss narfu minn konna, imma se jkun importanti ħafna biex aħna nkomplu narfu minn aħna bħala poplu fil-futur. Kif tidħol ġa forna u jisek ma staqsi għalija, anke l-barrani nistaqsu għalija, ejja l-furnar jibqa' jagħmilha u demm intlaw issu għalija, eħe, hija ikona, bħal mumma pajjiżi oħra għandhom ikona l-ħobs tagħhom hija ikona l-ftira Maltija.